Uffiċjali tal pulizija fl-imkien ma' membri mid dipartiment tal-Protezzjoni ċivili il birax fil-axija sejħu fit triq id-dummi kil ħattart wara rapporti minn numru ta' rezidenti rigward riħaqawija fil-żona fejn jiexu jider li rriħa legatament kienet ġejja minn element qawwi ta' ammonja bir-residenti na ta' ostruzzjonijiet sabiex jagħlqu twieq tagħhom u ma joħorġux. It-triq fil-fatt ġiet magħluqa kompletament. Sorsi qrib l-investigazzjoni spjegaw mana li l-ħidma tagħhom iffukat fuq l-inħawi ta' taqali hekk kif allegatament is-sors tal-kontaminazzjoni kien ġej propju minn hemm mux għet iġi esklus il-li sar xirimi ta' xi materjal il-li spiċa fil-sistema tal-Kalverts u dan wassal għal kontaminazzjoni tal-ilma. Il-ħidma ta', il ta CPD baqa ta' d-dejja lejl kollu, għal-kem sa' fil-ħodu il-situazzjoni kienet il lura għan normal